Waqt il-laqgħa politika fix-Xewkija, Joseph Muscat tkellem dwar il-ħtieġa urġenti ta' stabbiltà fil-pajjiż hekk kif il-gvern preżenti huwa wieħed ta' koalizzjoni immexxi mill-ftit għal ftit. U dan il-moviment li jekk jingħata l-fiduċja ħajkun qed iwellet gvern ġdid, ħajkun qed jagħti 5 snin ta' stabilità u fiduċja lil poplu Malti u Għawċi kollu kemm hu. Mhuwiex biss gvern inkompetenti qal il-mexxej Laburista, iżda wkoll gvern li qed jinganna lill-poplu. Hawnhekk semma kif il-gvern ordna t-tieni tnaqqis fl-ispejjeż tiegħu. Tnaqqis li ser jaqta' fil-laħam il-ħaj kif għamel meta kien hemm l-ewwel tnaqqis ta' 40 miljun euro li fost l-oħrajn tnaqqsu mill-loqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni. U din hija l-irresponsabbiltà, in-nuqqas ta' prijoritajiet. U hemmhekk fejn tkun id-differenza, hemmhekk fejn irid jagħmel id-differenza gvern ġdid. Hemmhekk fejn iridu nkunu differenti. Kif il-gvern ipprova jixtri l-vot tad-deputat tiegħu Franco De Bono, hekk ukoll se jipprova jagħmel mal-poplu fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Il-wedi li jagħmel il-gvern fl-2008 għal Joseph Muscat ser jirdupjaw f'din l-elezzjoni, iżda l-mexxej Laburista wera l-fiduċja tiegħu li l-poplu mhux ser jerġa' jħalli lil ħadd jitħaq bih. Dwar il-liġi tal-koabitazzjoni, Joseph Muscat staqsa xi dritt għandhom il-politiċi li jindaħlu fil-ħajja privata tan-nies. Fakkar li kien hemm żmien fejn persuni omosessuali kienu jintbagħtu il-ħabs minħabba l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Għall-Partit Laburista għal Joseph Muscat, il-familji kollha huma tal-ewwel klassi. Aħna f'pajjiżna m'hawnx familji tal-ewwel u t-tieni klassi, imma l-familji huma kollha tal-ewwel klassi. Meta kienet jitkellem dwar Għawdex, il-mexxej Laburista elenka l-prijoritajiet ta' gvern ġdid għal din il-gżira. U d-dover tagħna lejn Għawdex jinġabar f'sentenza waħda. Xogħol f'Għawdex għall-Għawċi. Gvern ġdid jagħti garanzija lil bdiewa, lir-raħala u lis-sajjida Għawċin li se jkun qed jaħseb fihom ukoll. Temm billi qal li dan il-moviment se jkompli jiftaħ il-bibien tiegħu biex il-koll flimkien f'direzzjoni waħda nimxu lejn il-futur li jaqadna.